tasbu bis-swit il-ronfon. Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Fil-programm tal-lum se niltaqgħu mill-ġdid ma' Simon Salafia li se jkompli jixħed dawl fuq l-etimoloġija ta' żewġ postijiet f'Malta, l-imtaħleb u l-imtarfa. Kif ġieli semmejna fi programmi preċedenti, meta nistudjaw l-etimoloġija tal-kliem, irridu noqogħdu attenti minn dik li tissejjaħ etimoloġija popolari. Jiġifieri l-etimoloġija ta' x'jaħseb il-popolin hemm barra, aktar milli l-etimoloġija li nistgħu naslu għaliha b'aktar raġunar permezz tal-kodba u r-riċerka. Il-bniedem jitqarraq daqs tat-silma. Ma ntuħx tort sal-aħħar, għax meta ma jkunx jaf xi ħaġa, jipprova jagħmel sens mill-għarfien li jkollu madwaru. F'dawn iż-żewġ postijiet li se nsemmu llum, faċli taħseb li huma żewġ nomi mimmati ħirġin mill-idea ta' ħalib jew tarf. Ma nħodix bi kbira li hawn min jaħseb li l-isem imtaħleb huwa assoċjat man-nom ħalib jew mal-verb ħaleb. Forsi għax huwa l-post li kienu jaħilbu l-annimali fih. Jew lanqas niskanta jekk hawn minnu min għalih li l-isem imtarfa huwa assoċjat man-nom tarf jew mal-verb tarraf. Forsi għax jaħsbu li huwa raħal li jinsab fit-tarf jew fix-xifer ta' Malta. Huma żewġ interpretazzjonijiet popolari li jagħmlu sens. Aktar u aktar meta nafu li nsibu lokalitajiet, bajjiet u toroq f'Malta li huma derivati minn nomi mimmati, ngħidu aħna l-imsida, l-imrieħel, il-matab, il-munxar, l-imġiebaħ u miġra ferħa. Madankollu, kif se jgħidilna dalwaqt Simon Salafia, huma żewġ postijiet li l-etimoloġija tagħhom hija marbuta ma' żewġ ismijiet Musulmani. Tlaqna nisimgħu x'għandu xi jgħidilna dwar l-oriġini tal-isem imtaħleb. Illum ħan nispjegaw post li dejjem ħawwadni biex nipprova nifhem it-tifsira, l-oriġini, n-nisel, jew kif ngħidu aħna l-etimoloġija tiegħu. Il-post huwa l-imtaħleb, l-imtaħleb. Kif qed nippronunzjah jien jidher li huwa nom għax għandu l-artiklu. Però il-professur Wettinger irnexxielu jagħti tifsira li imtaħleb iqaċċat l-artiklu ovvjament u tiġi mtaħleb. L-ewwel parti meta huwa il-propożizzjoni ta' imma kif kienet tintuża fil-Medjuevu saba mid-dokumenti li għadha ħajja speċjalment fit-Tunezija jgħidu għadha teżisti llum fit-Tunezija flok of ta' jgħidu mta. U interpreta it-tieni parti ħalab bħala Aleppo, bl-Arbi hija Aleppo. Jiena mit-tiftix tiegħi sibt interpretazzjoni li fl-opinjoni tiegħi tagħmel iktar plawsibbli. U ir-raġuni hija illi sibt post li llum huwa parti mill-airport illum ma jeżistix li meta kif sibtu miktub ġo mappa huwa ħabel ħalib. Issa aħna inti taraħ miktub ħalib. Imma ma tkunx taf kif tippronunzjah, tiftakru meta spjegajna l-ismijiet Musulmani tista' tgħid ħalib u tista' tgħid ħalib. U s-suspett tiegħi huwa illi għandu jiġi pronunzjat ħalib. Issa, x'inhija dil-kelma ħalib? Huwa isem Musulman. Illi għaliex huwa isem Musulman? Illi l-erq tiegħu huwa lajn ħarxa, l-ewwel itra, l-elle ovvjament u l-be. Aħna għad baqanna dal-verb jeżisti li huwa l-verb eleb. Imma jien iktar ikkonvinċejt ruħi li l-verb eleb bħala isem Musulman huwa ħalib għax aħna għandna żewġ verbi oħra, il-verb ħafer u l-verb ħasel, jekk isibhom miktubin bl-Arbi huma l-ewwel ittra tal-erq hija lajn ħarxa, ġifieri ħasel u ħafer, kieku qed nippronunzjahom jiena bl-Arbi. Allura dan huwa isem komuni li huwa l-isem ekwivalenti ta' Viktor, dak li ħareġ rebbieħ. Sibtu fit-toponomastika Spanjola ta' Al-Andalus, u allura t-tifsira hija prattikament faċli, meta ħalib li mbagħad jiġi imtaħleb. Interessanti mbagħad biex iktar nikkonferma illi din hija iktar plawsibbli hija li n-notara fl-antik
kienu jiktbu Monte Calibbo. Meta jirreferu għall-imtaħleb, ġifiri il-ħossu iktar ċarem, Monte Calibbo. U iktar interessanti u għal-fatt li fl-axħar ktieb li publikajt fuq il-Place Names ta' Malta, sibt post li jismu ta' ħaliba. Jiena qed nimpronunzjah kif il-moħħ assoċjat ma' ħalib, li hija il-forma femminili ta' ħalib. Jiġifieri fil-każ tagħna ngħidu Viktor jew Victoria, bit-Taljan Vittorio jew Vittoria, u f'dan il-każ jiġi ovvjament ħalib. Interessanti li il-kelma aglabidi dawk l-Arab li attakkaw Malta minn Sqallija għandhom l-istess etimoloġija, il-G, l-L u l-B. Kif diġà semmejt fl-ewwel rokna tal-programm, issa se nitkellmu fuq l-etimoloġija tal-post Imtarfa. L-Imtarfa hija lokalità żgħira u kwieta fil-parti ċentrali ta' Malta, qrib ir-Rabat u l-Imdina. Għandha popolazzjoni relattivament żgħira u hija magħrufa għall-ambjent rilassanti li għandha u għall-istorja militari tagħha. Minkejja li l-idea ta' tarfus probabbli m'għandix taqsam mal-kelma mtarfa, nixtieq nieħu spunt żgħir mill-kliem tarf u ttarraf. Ġieli kellkom xi tifel jew tifla f'xi klassi, jew xi neputi jew neputija mqarqċa li ma tkunux tistgħu issibulhom tarfhom? Din l-espressjoni tintuża meta ma jirnexxilekx tikkontrolla lil dak li jkun, sforz kemm ikun imqareb jew fuq ruħu. Min-naħa l-oħra, jekk imbagħad tkun sibtilhom tarfhom, ikun irnexxielek tikkontrollhom. Meta ma jirnexxilekx twieġeb xi mistoqsija f'eżami jew tfalli milli tbiddel iż-żejt tal-karozza, jista' jkun li ma tkunx qbadt jew sibt tarfa. Għal min ikun medi f'ħafna xogħol u jkollu ħafna ntietef xi jagħmel, spiss tisma' lil min jgħid li għandu ħafna trufijiet mibdija u mhux mitmuma. Hemm ukoll min iġib id-dinja fit-tarf jekk jaġġibhom u jkabbar problema ċkejkna. Insibu wkoll bosta qwiel bl-idea tat-tarf u truf. Hawn sabiħ li għandu jservina ta' twissija biex ma mmorrux fil-periklu jew f'xi xifer tardum, u li min jittarraf jiġġarraf. Tweżina oħra biex dit-darba nżommu saqajna mal-art, għax nafu kemm nafu xorta waħda fadlilna x'naqtfu. Huwa l-qawl l-erf ma fihx tarf. Infatti, anke fil-lingwa, meta ngħidu li xi ħaġa hija bla tarf, tkun enormi, infinita. Tlaqna nisimgħu mill-ġdid lil Simon Salafja ħajkompli jurina r-rabta tan-non propju mtarfa ma' isem ieħor Musulman. Kelma oħra illi għandha l-istess struttura bħal imtaħleb hija imtarfa. Daw iż-żewġ kelmiet setgħu faċilment jiġu interpretati bħala nomi minn mati, imma fil-każ li qed naħseb jiena din hija idea li ma treġix. Mela, il-kelma imtarfa. Kif jien irnexxieli jew wasalt għall-etimoloġija tagħha? Irridu mmorru Għawdex, il-qawra ta' Għawdex fejn mid-Dwejra, u hemmhekk hemm wiet li huwa wiet orof. Lajn hija lajn mhux ħarxa normali biex nifhmu r-radba. U orof, meta tiċċekkja l-ismijiet Musulmani kif għadna, huwa isem Musulman, Arif. Hemm isem Musulman ieħor li huwa Arif, jiġifieri bla maħtufa u li twila, Arif, u imma hija ċara illi mis-sajjieda li kien hemm hemmhekk il-wiet jgħidulu Oruf, li hija Arif. Fil-femminil xiġi, jiġi Arifa. Mela qegħdin ngħidu illi Arifa huwa isem femminili, Il-maskil huwa Arif jew Orof, imma fil-femminil huwa Arifa jew Arfa bil-Malti. Allura nerġgħu nużaw dik il-mita jew mata li hija il-partiċella ta' li hija storika, li hija medjevali, u jekk inti tagħmilhom flimkien tiġi mita arifa. Meta taġġilhom l-isem jiġi waħdu, imtarfa. Ta' min jgħid ukoll li fit-toponomastika
għandna ħafna postijiet illi jisimhom tal-orof jew tal-orfa. Fl-opinjoni tiegħi dan huwa każ fejn l-isem għaref jew għarifa ġie sar nom, minn isem propju sar nom, u żidnilu l-artiklu. Tantu hekk li minnu mitħla tal-buskett hemm razzett li jgħidulu ir-razzett tal-orof. Jiġifieri dan huwa il-każ ta' mtarfa. Biex inkunu għedna kollox, jeżisti isem Musulman li huwa mutarrif li jista' jkun ukoll tifsira oħra plawsibbli li tista' taċċetta ta' imtarfa. Però jiena iktar immur għal isem sempliċi għax il-kelma mutarrif jew mutarrifa fil-femminil teżisti biss kieku fil-post imtarfa, mentri l-isem orof jew orfa teżisti bħala terminu toponomastiku f'ħafna postijiet f'Malta. Bħala konklużjoni nistgħu ngħidu li l-kelma imtarfa m'għandha xejn taqsam man-nom tarf jew mal-verb tarraf titfa' lejn it-tarf. Ir-raġuni hija sempliċi għax kull post jista' jkun fit-tarf ta' post ieħor. L-iktar tifsira plawsibbli illi sibt jiena hija li huwa nom Musulman għarifa. jintasbu